Fl-20 ta' Lulju li għadda kien intqal lill-istudenti li applikaw għal kors tal-B.Ed u l-PGC li se jiġu informati malajr dwar in-numru ta' postijiet li hemm din is-sena l-kors tal-għalliema. Iżda l-applikanti ġew informati li hemm limitu fin-numru li se jiġu aċċettati fis-16 ta' Settembru, ġimagħtejn biss qabel tibda is-sena akkademika fl-Università. Dan biksur tar-regoli tal-Università li jgħidu li n-numru ta' postijiet irdu jiġu marfa lill-applikanti dakinhar stess li japplikaw u mhux wara kif ġara f'dan il-każ. Il-kelliem ewlieni l-edukazzjoni Varis Bartolo qal li l-istampa tas-sitwazzjoni kienet ilha ċara għal min qiegħed imexxi. Hemm nuqqas ta' tmexxija, hemm nuqqas ta' koordinazzjoni għaliex dan ilna nafu li l-ammont ta' postijiet available fl-iskejjel tal-istat biex l-istudenti tagħna jagħmlu teaching practice tagħhom qed jonqos. Waħna konna nistennew li l-Ministru tal-Edukazzjoni tieħu inizjattiva personali biex iġib flimkien il-mexxejja tal-iskejjel tal-Knisja, il-mexxejja tal-iskejjel indipendenti ma' dawk tal-Istat biex flimkien joffru iżjed opportunitajiet għall-istudenti tagħna. Il-Partit Laburista jgħid li setgħu jittieħdu passi biex in-numru ta' postijiet jiżdiedu billi l-iskejjel tal-Knisja li jitmexxew minn fondi pubbliċi jiġu obbligati joffru aktar postijiet għal teaching practice. Fl-istess waqt appella lill-iskejjel indipendenti biex ukoll joffru l-esperjenza ta' teaching practice lill-istudenti. Id-deputat Laburista Owen Bonnici qal li jista' jkun hemm ukoll lok għal rimedju legali favur l-applikanti. L-ewwel nett aħna nisprimu solidarjetà man-numru kbir ta' żgħażagħ li sabu din ma' wiċċhom. Aħna nagħtu parir liż-żgħażagħ biex jingħaqdu flimkien u jieħdu parir legali dwar kif jistgħu jimxu l quddiem. Hemm punti x'jistgħu jagħmlu għaliex hemm il-kwistjoni tal-istennija leġittima, jiġifieri jiena jkolli drittijiet akkwiżiti mill-fatt li jiena kont nippretendu ċertu drittijiet. Wieħed jara l-affarijiet tiegħu u mbagħad minn hemmhekk jimxu flimkien